Li turi lil xi ħadd il-ġmiel ta' pajjiżek hija xi ħaġa ta' sodisfazzjon. Għalkemm sodisfazzjon iktar u xi ftit iktar peace jiġi meta t-turist tiegħek ikun xi ħadd importanti, xi ħadd li jafu kważi kulħadd madwar id-dinja. Iltqajna mal-gwida Marija Tsoppardi, gwida ta' esperjenza li għal xi snin tieħu ħsieb ammont kbir iż-żjarat ta' dawn il-persuni f'pajjiżna. Iżda Mary ma' min iltaqat eżattament. Niftakar l-iktar għax kienet l-ewwel waħda mal-eks Prim Ministru Taljan, Enrico Letta, kienet l-ewwel delegazzjoni li għamilt. Waħda mill-iktar li semmitu dar ir-tratti tagħha meta kien hawn il-Prinċep William, iċ-ċogem kont mal-spouses, Prim Ministru ta' Slovenja, Bulgarija, Norveġja, Kroazja, ma' bosta anka ministri Azjatiċi. F'dawn iż-żjarat, Mary kollha ċ-ċans ukoll li tibqa' ssegwi l dawn in-nies anke meta jintfew il-kameras. Staqsejniha jekk tiftakar xi stejjer ħelwin. Ovvjament niftakar ħafna ċogem tal-Prinċep meta morna fuq id-dajsa. U hekk waħda mill-affarijiet li qalli dakinhar vera kienet sħana hekk bħalissa bħal heat wave u malli tlajna fuq id-dajsa qalli I feel like jumping into the water. Minnhom ħaristek madwar fil-port u nara security snipers dajes ma' kull imkien kienet xi ħaġa li impressjonatni. Avvenimenti oħra niftakar darba konna ma' VIP ma' delegazzjoni Ċiniża u qed nitkellem miegħu u ritratt konna jiena u persuna oħra mar oħra Maltija. U qegħdin nippużaw għar-ritratt il-photographers ġew u out of the blues ma nafx minn fejn ġiet u minn fejn inqalgħet għax il-baħar kien żejt titla' mewġa u xarrabna għasra. L-ors tagħha hu meta dan ix-xogħol jagħtiha ċ-ċans li tara kif verament iħossuhom barranin distinti meta jaraw ġubijiet Maltin bħal Katedral ta' San Ġwan u l-Port il-Kbir. Huwa ta' sodisfazzjon kbir apparti milli għalija li jibqgħu impressjonati biż-żbuħija tal-pajjiż. Huwa sodisfazzjon kbir pereżempju xi nidħlu San Ġwan, il-Konkatedral, kulħadd jagħmel wow. Ħafna minnhom ikunu daru id-dinja, imma li jiġu jgħidulek l-isbaħ Knisja jew l-isbaħ Port ta' Malta huwa sodisfazzjon kbir ħafna. U jekk hemm żjara li tibqa' tiftakar dik li spiċċat fuq fom kulħadd. Mary kienet insertat il-gwida tal-grupp meta 3 Prim Ministri flimkien mal-Prim Ministru Joseph Muscat marru għal pastizz u tazzate għand is-serkin. Dak in-nhar iva jien kont hemm dik ma kienet xejn, dik wieħed minn Prim Ministru li kien hemm daw kienu ilhom meetings u mbagħad dik l-activity kienet very, very informal. 4 Prim Ministri man-nisa tagħhom, dawra sal-imdina u wieħed minnhom kien diġà jidhirli tal-Luxembourg kien diġà Malta u xejn konna rabad daftakar fil-pastizzi u kemm jogħġbuh u li jrid u hekk mbagħad l-oħrajn jisom kollha jisom tħajru li jridu jdoquhom. U ma pretendejniex li jsir dan kollu fuq.